Jemili ma nitlawn fil-klinika. Il-Klinika hija drama prinċipali ta' One għal din is-sena. Din il-produzzjoni li nħadmet esklusivament għal dan l-istazzjon fiha 10 episodji li se jixxandru bejn Ottubru u Diċembru li ġejjin. Il-kittieb u direttur Clayton Patch tkellem magħna biex jispjegalna x'għandhom jistennew it-telespettaturi minn din id-drama l-ġdida. Hawn Maltinna li semgħu bdil-famuża klinika żmien. Hija possibbli qatt ma semma xejn minn hemm fuq. Dawn aħħar sentej RGT Productions bdejna naħdmu fuq din is-serja innovattiva biex anke nies intuhom dik xi ħaġa differenti fejn ħajkonna kemm wrestlers Maltin għall-ewwel darba li ħanarawhom joħolqu spettaklu kif jafu huma. Għanna x-xeni huma qosra ħafna biex in-nies ma ntomx iċ-ċans li jitilfu l-attenzjoni tagħhom u wkoll ħsibna biex ġbidna ċertu xeni barra minn xtutna. Morna sqallija minna 4 ijiem hemmhekk niġbdu ċertu shots propjament għall-klinika. Għandna bżonn nitilgħu sqallija issa. Illum tibda l-klinika. Jekk nitilgħu għada, jista' jkun tard wisq. U fil-waqt li ħafna jassoċjaw il-kelma klinika ma' xi sptar, Clayton qalilna li dan mhux il-każ. Ma jfissirx li ħankunu qed naraw serja fuq xi sptar, tobba u hekk la volja moħħok hemm imur tisma' l-kelma klinika, però l-klinika hija keyword. One dejjem kien pionier fejn tidħol id-drama lokali u dejjem ta' importanza li d-drama fl-iskedi tiegħu. Diversi stħarriġ tal-opinjoni pubblika lokali juru li d-drama jibqgħu fost l-aktar favoriti mas segwaċi lokali ta' dan l-istazzjon. U l-anta il-klinika huwa li jibqa' jattira udjenzi ta' kull età, speċjalment dik żagħżugħa. Imma minu veru il-villan? And I'm mad to the bone.